Attività ħelwa u sewja fl-iskola Santa Monika fejn l-istudenti ta' 6 sena ġabu magħhom lin-nanniet tal-attività bl-isem ta' ċittadini tajbin għax nitalmu minn xulxin. L-iskop ta' din l-attività organizzata mill-Musec kelli nħarġu l-aspetti sbieħ meta żżar u l-kbar jitalmu minn xulxin. Il-panel kien magħmul mill-awtur u ex-allim Trevor Zara, l-ex ġurnalisti Susan u Charles Sacco kif ukoll Sister Miriam Grek, ex-kap tal-istess skola u l-lum qed tieħu ħsieb sorijiet anzjani. L-istudenti u n-nannit preżenti tkellmu fuq l-importanza li diversi ġenerazzjonijiet iżommu kuntatt u jitalmu minn xulxin. Ġew diskussi wkoll id-diversitajiet fit-trobbija, soċjetà u fuq x'jitalmu minn xulxin. Saret ukoll enfasi fuq kif dil-ħidma flimkien ma' solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet tajna biex il-kol kemm aħna ngħixu f'dinja aħjar.